Il-Maltin se joħorġu ma' 80,000 euro fi spejjeż legali f'kawża mresqa fil-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja mill-Laqda Repubblika u mmexxija minn Jason Azzopardi. F'din il-kawża Laqda Repubblika fera tal-establishment tal-Partit Nazzjonalista qed titlob li jitħassru l-aħħar ħatriet fuq il-Bank tal-Ġudikatura. Dan anki jekk dawn il-ħatriet saru skont l-emendi kostituzzjonali li qabel magħhom il-Partit Nazzjonalista fil-Parlament u li għandhom il-barka tal-Kummissjoni Venezja. Ir-rapportat dwar dan il-Gazzetta Kulħadd li qalet kif dan juri biċ-ċar li l-Oppożizzjoni żammet l-istess mentalità li tkisser ir-reputazzjoni ta' pajjiżna barra minn xtutna u li l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qiegħed jiġi mmexxi mill-istess klikka ta' Jason Azzopardi. Waqt seduta fil-Parlament, il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zamit Lewis sostna li l-membru parlamentari Jason Azzopardi għandu jistħi għad diversi konflitti interess li għandu bħala rappreżentant legali tal-Laqda Repubblika f'każ legali kontra pajjiżu stess. Hawnhekk il-Ministru spjega li l-ispejjeż legali li se joħorġu mill-Bwiet tal-Maltin minħabba din il-kawża huma ta' madwar 80,000 euro. Minkejja l-bsaten fir-roti mill-Partit Nazzjonalista, il-Ministru Zamit Lewis tenna li l-Gvern se jkompli jaħdem biex isaħħaħ is-saltna ta' dritt u l-governanza tajba f'pajjiżna. Intant aktar kmieni din il-ġimgħa l-Prim Ministru Robert Abela spjega l-importanza ta' din l-emenda fil-liġi u l-poter li hu bħala Prim Ministru ċeda permezz tal-istess emenda. Il-metodu tal-ħatra tal-ġudikatura li mħalfin il-maġistrat irħejt is-seta kollha li nies bħal Edi Fenek Adami bħal Lorenz Gonzi ma kunux joħolmu wara taħseb li kienu se joħolmu li ċedu għax ta' tiksaħħa kbira jien ċedejta irħejta kompletament.